Tgħaddi minn ħafna esperjenzi waqt li tkun qiegħed hemmhekk, fimt affarijiet li jiena qatt ma rajt bniedem. Qatt ma rajt bniedem li jkun les biex jitqatta' fimt kemm fis-sens dawk is-16 sena li kont qed ngħix ħajti dak iż-żmien, laqas jiena issa għandi 27 qatt ma rajt. Jitqatta'. Jitqatta' u fis-sens jitqatta' bil-blades, jitqatta' ġismu u tista' twassal għal ħafna affarijiet, jista' jkunu problemi mentali, jista' jkun li jrid division oħra u għal dak iż-żmien ma jkunx hemm post għal dak il-priġunier f'division oħra u inti meta tkun qed titkellem ma' priġunier da m'intix qed tistenna li l-uffiċjal ħajgħidlu ismani m'hawnx post il-ħabs għax inti ma taħmilniex u inti qed tagħmel li ħajtin fejn ishom in-nies jarawha b'mod li inti qed titnejjek bihom. Allura what's the way forward li titla' Mount Carmel. Sewa. Għax Mount Carmel jgħidu li huwa paradise. Vera mhuwiex. Minn fejn il-ħabs. Fimt? Ma nafx, inti ġili mort il-Forensic Division ta' Mount Carmel. Le, jiena Forensic Division qatt ma mort, ġifieri jiena dejjem bqajt mill-jors u l-unika drabi li ħriġt mill-jors kienu għall-isptar. Jiena kelli ħabib kien qiegħed il-jors u xeba fid-division li kien sema terġa' kien barrani, sema li l-Forensic Division ta' Mount Carmel kienet xi kwalità ta' Paradise. Għax tista' ddaħħal it-tiġiġ jgħidu l-annimali ħafna seba'. Ma inserta li one tefgħu f'ċella umda u umduża u b'xebbadla u ċ-ċella kienet qed jaqsama ma' Salvo Kalanċ. Tafu Salvo Kalanċ li għandu serial kill. Jekk ma tafux minnu Salvo Kalanċ, insomma, tlu fil-Google u tkunu tafu, u speċa Salvo Kalanċ kien fucking Salvo Kalanċ. Ħalli għalli li waqt li kien qiegħed Mount Carmel kienu jiddopja u ħtant kienu jifqaw permlu hekk. Imma xi mort naraħ u mbagħad one ħadd qatat alla xina kont minn għalija li sieħbi profa alla jitalla. Ġifieri mort hemmhekk għandna da ġralu Madonna qed jagħmlu xi ħaġa u daħħalta f'moħħi għax mhux hekk. Mbagħad mort hemmhekk u hemmhekk differenti mill-viżit tagħkom. Tagħkom kienet kont nidħol u kien hemm dawk ħafna siġijiet tal-plastik fuq wara u hekk. Dik kienet differenti il-Forensic Division tmur hemmhekk jiftaħlek isu kanċell mbagħad bib kbir u mbagħad tiġi isa naqa' isa ta' Silence of the Lambs għandek perspex kbira u inti tkun fuq naħa tal-kamera u jkun fuq naħa l-oħra. U jidħol da żobb men. Jiġifieri għas kontakt ma kellkom. Le, ma hemmx kontakt. M'hemm xejn. U jidħol fin-naħa tal-kamera hekk relax. Fucked up bro għalli. Għatlu jgħedni qed nirreġistra kif sieħ billi minn għalija l-bieraħ jorbeħ l-għadu kif prova jagħmel suicidju, qed ħares lew qed jitbissem isu maġġar. Inti you're right speech. Yeah, bro, I thought I was gonna fucking come here and like the food would be better and we get more television and we get more time on the billiard. Fuck bro, this place is shit, I wanna go back. Inti taparsi tal-laqt biex fucking jaqillawk minn. U apparentament kienet, umbat, kultant jenna naif, apparentament ma kienet ċaġa li s-sir pjuttost komuni, li s-sir komuni, fil-sens li u għamot li dak li kun jinnegozja naqa s-sistema. Iva. Pero ġiri kien hemm konsekwenzi ta' dan ta' ġifieri, eżempju kien hemm min biex jitla' Mount Carmel kien jibla letteralment ixfafar tal-blades tal-leħja. Issa bil-Malti jekk tiġi ħażina mhux Mount Carmel mur. Is-sema. Taf kif imma inti dak il-ħin jien ngħid għalija qatt ma ġej f'dik il-pożizzjoni, fis-sens daqshekk id-disprat. Daqshekk id-disprat, mhux għax jiena ma nħossjon kellha jiena ġej tal-ħabibi mis-sitwazzjoni u għedt jiena hekk u hekk. Però kulħadd irid affarijiet differenti kif tista' tgħid. Fimt meta tkun kbir u tkun qiegħed ma' tfal tista' tgħid huma kienu jgħidu li l-jors hija division ħażina ħafna. Allura dik kienet il-main attraction għax in-nies ridu jmorru ġo diviżjonijiet oħra għax għandek il-bidħu, ċempel fix Trid. Jien ma nistax nitkellem fuq divisions oħra, jien nista' nitkellem fuq il-jors, però qed ngħidlek jiġifieri jekk ma waslux bil-kliem, waslu b'affarijiet oħra.